Il-gidba Grant ma kienet xejn li f'konfoffa sħiħa jew aħjar komplott minn xi ħadd biex jaħtaf il-poter fl-aħħar elezzjoni ġenerali. F'konferenza tal-aħbarijiet l-għada li ġie ppubblikat ir-rapport konklusiv tal-inkjesta Grant magħmula mill-Maġistrat Aron Buġeja, il-kelliema spjegaw kif l-inkjesta ikkonfermat li l-amart il-Prim Ministru Michel Muscat u wisq inqas il-Prim Ministru Joseph Muscat jew rabatu ma kellhom l-ebda isma fil-kumpanija Grant. Dan kif kienet allegat il-blogger Daphne Caruana Galizia u li fuq din il-gidba rikeb Simon Busuttil b'xaq ta' tama li jirbaħ l-aħħar elezzjoni ġenerali. F'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru Owen Bonnici u d-Deputat Laburista Stefan Zrinzo Azzopardi huma ddiskrivew dan il-komplott bħala serissimu għal fatt li fih ġew falsifikati dokumenti. Inti tikdeb mod serju fuq min hu onest, diġà hija ħaġa ħażina ħafna. Imma li hemm xokkanti f'dan kollu hija illi kien hemm manka xi ħadd illi qatt bil-qiegħda u ffalsifika dokument. Immaġna xi ħadd qatt bil-qiegħda bilan illi persuna innoċenti titfalu ħtija inġusta fuqu. Skont il-Partit Laburista l-azzjoni ta' Delija fejn talab lil Simon Busuttil biex jissospendi lilu nnifsu mhix biżżejjed. Dan għaliex l-inkjesta minnha nnifisha hija l-ikbar evidenza ta' din il-gidba u l-unika triq ta' Simon Busuttil hi li jirreżenja mill-Parlament. Dan għax ma jagħmilx den lill-akbar istituzzjoni tal-pajjiż. Meta tqis li Simon Busuttil ibbaża l-kampanja elettorali tiegħu fuq gidba illum bil-fatti mill-inkjesta ħareġ illi din il-gidba wkoll kienet ibbażata anke saħansitra fuq dokumenti folots, nemnu illi persuna ma tistax tirrappreżenta l-poplu jekk qiegħda tibbaża jew ibbażat il-kampanja elettorali tagħha fuq gidba u saħansitra fuq gidba bbażata fuq dokumenti folots. Il-Partit Laburista nota wkoll li l-inkjesta saret bl-aktar mod serju mill-maġistrat inkwirenti u li fija tqabdu esperti internazzjonali. Il-kelliema nnutaw fost oħrajn l-inkonsistenzi kbar bejn it-tliet ċidew l-għenin tal-inkjesta fosthom Pier Portelli, Marija Efimova u Daphne Caruana Galizia.